Matul is-seduta parlamentari tal-ħamis il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista ressaq mozzjoni fil-Parlament biex bl-approvazzjoni tagħha il-Parlament jibgħat messaġġ ċara l-ġustizzja fil-ħin fil-każ ta' Ġampol Sofija, iżagħżugħ li telef ħajtu b'konsegwenza ta' tiġrif tal-binja fil-qasam industrijali ta' Kordin li fiha kienu qegħdin isiru xogħlijiet ta' kostruzzjoni. Bil-mozzjoni kif emendata min-naħa tal-Gvern tingħaqad mal-appelli il-Prim Ministru Robert Abela għamel lill-Prim Imħallef fit-13 ta' April ta' din is-sena biex jiżgura li din l-inkjesta maġisterjali tingħalaq dan kif it-terminu legali għall-għeluq tagħha ilu l-iskada u għalhekk biex il-kors tal-ġustizzja jimxi l qudiem u kull min kien responsabbli għal dak li ġara f'dan il-każ iwieġeb għal emilu. Dwar dan intervjena l-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi li saħaq fuq l-importanza tal-ispeditezza fil-proċess ġudizzjarju permezz tal-inkjesta maġisterjali biex tinġar ir-responsabbilta kollha brabta ma' dan il-każ. Irridu nassiguraw illi permezz tal-mezzi ġudizzjarji imwaqfa mill-liġi naraw li naslu għal konklużjonijiet dwar x'seħħ dakinhar, x'kienet il-kawża ta' dakinhar u li fuq kollox min għandu ir-responsabbiltà għal mewt ta' Ġampol Sofija fl-iqsar żmien possibbli iwieġeb għal emilu. Fil-waqt li l-mozzjoni ħeġġet lill-awtoritajiet investigattivi biex fejn huwa possibbli jżommu lil familja ta' żagħżugħ ġurnata bl-iżviluppi fl-investigazzjoni, ikkundannat ukoll diskors dispreċjattiv li ntqal fil-konfront tal-istess familja, esprimit ukoll id-dispjaċiru u s-soba għal mewt traġika ta' dan iż-żagħżugħ u kull persuna oħra li tilfet ħajjitha traġikament f'dawn it-tip ta' inċidenti li dwarhom ħeġġet lill-awtoritajiet ġudizzjarji biex fl-iqsar żmien possibbli jikkonkludu kull inkjesta pendenti marbuta mal-mewt traġika ta' ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Il-mozzjoni parlamentari nnotat li l-Gvern implementa u qed ikompli jimplementa rakkomandazzjonijiet li ħarġu mir-rapport indipendenti dwar is-settur tal-kostruzzjoni magħruf bħala ir-rapport Quintano, fil-waqt li appellat lill-imsieħba soċjali kollha biex ikunu parti mill-bidliet meħtieġa biex pajjiżna insaħħu kultura favur aktar saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Bil-Gvern ġie mħeġġeġ jibqa' jinvesti r-riżorsi meħtieġa biex l-awtoritajiet marbuta ma' dan is-settur ikomplu jsaħħu l-ħidma tagħhom u jwettqu r-riformi meħtieġa b'dialogu wiesa' maċ-ċittadini u ma' dawk involuti f'dan is-settur. Fl-intervent tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard assigura li l-emendi mresqa min-naħa tal-Gvern huma ntisi biex issir ġustizzja sieħa f'dan il-każ u nnota wkoll l-aġir tal-Oppożizzjoni li dawret dan il-każ f'ballun politiku e kif din marret lura milli tiddiskuti dan is-suġġett meta kellha l-opportunità. Jiena infakkar li xurilu l-Oppożizzjoni kienet ħarġet tgħid li se tressaq din il-mozzjoni, però mbagħad iddeċidiet li tagħti priorità suġġett ieħor li kien għadu proprju kif ġie diskuss f'dan il-Parlament. Però lil mill-atteġġament tal-Oppożizzjoni aħna se nibqgħu gvern li jmexxi b'responsabilità u b'maturità. L-istess kif titlob l-emenda li tresqet aktar kmieni mill-wib tal-Gvern. Aħna qed nesiġu li ssir ġustizzja. Il-Ministru għall-Ġustizzja stqarru wkoll li l-Oppożizzjoni ma trix tingħaqad mal-appell tal-Gvern biex l-inkjesta maġisterjali tinvestiga skont il-liġijiet kriminali dan b'differenza għal dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni li qed timbotta inkjesta pubblika li hi limitata minħabba li din tkun tista' tinvestiga biss affarijiet ta' natura amministrattiva. Il-Ministru Attard innota wkoll li f'każ li ż-żewġ inkjesti jimxu pari passu dan jista' jwassal għal nuqqas ta' ġustizzja fid-dawl li x-xhieda ma jistgħux jiġdu f'postijiet oħrajn bħal l-inkjesta pubblika waqt li tkun għaddejja inkjesta maġisterjali. Attard elenka wkoll l-impenn tal-Gvern li kompla jinvesti fil-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna fil-waqt li l-Gvern implementa wkoll numru ta' riformi li waslu għal aktar imparzjalità tal-ġudikatura f'pajjiżna. Fl-intervent tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi ukoll elenka l-ħidma li qed iwettaq il-Gvern fejn qed jagħmel riformi fil-qasam tal-kostruzzjoni, primarjament bl-introduzzjoni tal-liċenzjar tal-kontratturi u reviżjoni tal-liċenzja tal-bennejja, dan apparti d-ġdid fl-Aġenzija għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA fost l-oħrajn.